L-apatija fil-partit ta' Bernard Gregg komplet toħroġ b'mod ċar fl-elezzjoni tal-eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista li tissir din il-ġimgħa. Dan hekk kif se jsiru biss nofs l-elezzjonijiet għall-eżekuttiv tal-partit, filwaqt li nofs liħor mhux se jsiru. Da minħabba li l-partit ta' Bernard Gregg ma sabx biżżejjed kandidati biex joħorġu għal dawk li jirrappreżentaw liż-żgħażagħ u anke lil-lawċin. Dan ifisser li f'din l-elezzjoni il-Kunsillieri Nazzjonalisti se jkunu qed jivvutaw biss għal 6 irġiel u 6 nisa. One News jinsab informat li f'din l-elezzjoni għal Kunsill Eżekuttiv il-fazzjonijiet differenti huma lkoll irrappreżentati, kemm dawk favur l-establishment kif ukoll dawk qrib l-eks kap nazzjonalista Adrian Delija u dan sabiex iżommu posthom fl-eżekuttiv. Fost il-kandidati hemm il-politiku ta' tmeninijiet u l-eks segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Francis Zammid-Dimek u Michael Fenekadami hu id-deputat tal-establishment Beppe Fenekadami u wiċċ sinonimu mal-attivitajiet tal-Aqda Repubblika. Osservaturi politiċi qalu lil One News li din l-apatija fil-partit ta' Bernard Gregg hija l-istess bħal meta is-sena l-oħra Gregg kien l-unika żiemel fit-tellieqa għal kariga ta' kap nazzjonalista. L-istess ġara fl-elezzjoni tal-viċi kap Belix Perici Kalaxxone jikkontesta waħdu. Fit-tellieqa waħdu għal kap, il-klikka ta' Bernard Gregg kienet daħlet is-sistema tal-vot bi prokura.